Il-ħadd filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech reġa' laqgħa fih dan lill-eks Ministru Nazzjonalista Ninu Zammit li kien ġie sospiż mill-Partit wara l-inqabad li kellu KONT fl-Iżvizzera. F'attività politika fiż-Żurrieq fost ħafna nies li sellem saħansitra anki lil Marlene Farrugia li kienet parti minn dik imlaqma bħala koalizzjoni ta' konfużjoni, Bernard Grech sellem ukoll lil Ninu Zammit li kien joħroġ fuq il-ħames distrett. Nixtieq insellem lil Helen D'Amato, lil Ninu Zammit, lil Louis Galia. Ninu Zammit kien spiċċa ġie sospiż mill-Partit Nazzjonalista wara li ma ċaħadx li kellu kont bankarju fl-Iżvizzera. Ħames snin ilu kien fex skandlu dwar Maltin li għandhom kont bankarju fl-Iżvizzera. Dak iż-żmien, Ninu Zammit kien skomdu jwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti bl-iskuża li kien irtira mill-ħajja pubblika. Madankollu kien ġie rapportat li kellu 3.200.000 dollaru fil-kont sigriet tiegħu f'bank f'Ġinevra. Fid-dokumenti li kienu ħarġu fl-2005 meta Ninu Zammit kien fil-kabinett ta' Gonzi PN huwa kien mar li Svizzera u flaqa ma' bankier kien talab dwar kif jista' jevita direttiva Ewropea marbuta ma' tfaddil ta' flus. Ninu Zammit kellu anki ħsibijiet li trasferixxi fondi f'kumpanija fil-British Virgin Islands b'esperti fil-qasam finanzjarju isostnu li b'dan il-mod Zammit ried jevadi t-taxxa. F'kummenti li kien ta' l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien qal li kien sorpriż b'dak li kien ġi żvelat fuq Ninu Zammit u rrefera l-ġurnalista d-dikjerazzjoni tal-assi tiegħu. Iżda fid-dikjerazzjoni tal-assi tiegħu, Ninu Zammit dejjem kiteb biss li kellu mal 20,000 lira Maltin li jiġu ekwivalenti għal 48,000 euro ġi proprjetajiet u eliqi. Issa fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech jidher li qed jerġgħu jidħlu nies bħal Ninu Zammit u oħrajn tal-passat li kienu fit-tim ta' Gonzi PN.